Għall-ewwel darba ġew studjat il-vjaġġi li għamel iċ-ċif biex ifittex l-ikel qabel ma jbit, perjodu deskritt bħala wieħed kruċjali. Bħalissa hawn madwar 3000 par ta' ċif li jbejjed fil-Gżier Maltin, iżda din il-popolazzjoni qed tonqos. L-ornitoloġista Dr. Mary Claire Gatt kienet fost grupp ta' riċerkaturi f'Malta li studjaw il-vjaġġi ta' dawn l-asafar endemiċi għall-Mediterran. Fi speċi bħal ċif, kull sena ikollhom ċans wieħed biss li jbidu. Ġifieri jekk jiġri xi ħaġa li ma jippermettix lil mara tiżviluppa l-bajda jew titlef il-bajda wara li tkun biditha, ikunu tilfu dik is-sena ta' produttività. Għalhekk il-perjodu ta' qabel ma jbidu huwa importanti biex jinkisbu s-sustanzi meħtieġa għall-bajda u biex l-adulti jitħejjew għall-istaġun twil tal-bejta. Ir-riċerkaturi skoprew li ċif nisa jitilqu mill-bejta biex jagħmlu vjaġġ fuq il-baħar li jdum aktar minn 20 jum li matulu jipproduċu l-bajda kbira tagħhom. L-irġiel tagħhom ukoll jagħmlu vjaġġ ta' madwar 15-il jum qabel jirritornaw lejn il-bejta biex jinkubaw il-bajda. Bejn ir-ritorn tar-raġel u tluq mill-ġdid tal-mara, il-bajda ġieli titħalla waħedha u tispiċċa tittikel mill-firien li Dr. Gatt tgħid huma t-theddida prinċipali fuq l-art. Hemm ukoll impatt kbir ta' tneġġis tad-dawl illi ifixkel liż-żgħar meta jiġu biex itiru mill-bejt tal-ewwel darba u wkoll li gerrex lill-adulti milli jokkupaw il-bejtiet tagħhom. Spjegat kif hu riċerkaturi oħra segwew il-vjaġġi ta' diversi individwi ta' ċif permezz ta' apparat tal-GPS li tqabbad magħhom. Dawn l-asafar qed imorru fi bħra mhux biss fil-ibra territorja ta' Malta, imma anke fi bħra tal-Libja, tat-Tunezija u tal-Italja. U allura huwa importanti li x-xogħol li nagħmlu aħna fl-ibra tagħna nkomplu nagħmluh, imma wkoll insaħħu l-interazzjonijiet ma' pajjiżi oħra biex ikollna politika mediterranja illi tipproteġi l-avifawna tagħna. Id-dejta nġabbret waqt proġetti finanzjati mill-programm LIFE tal-Unjoni Ewropea u mmexxija minn BirdLife Malta bil-parteċipazzjoni ta' qdiet fir-Renju Unit u l-Portugal u b'kofinanzjament mill-Ministeru tal-Ambjent.